L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missier, tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ingrazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Insellem lil dawk kollha li qegħdin iseguna fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, speċjalment dawk li huma morda fis-sodod biex nitolbu għalihom ħalli-l-mulejja tihom dak li għandhom bżonn bħalissa. Fl-istess ħin nitolbu wkoll għal paċi fid-dinja. Illum il-Knisja tiċċelebra l-festa ta' Santa Teresa Benedetta tas-Salib, magħrufa wkoll bħala Edith Stein, verġni u martri u patruna tal-Ewropa. Edith Stein li twildet fi Breslau fil-Ġermanja, li mbagħad iktar tard saret parti mill-Polonja, twildet minn nies Elludi. U ta' 21 sena iddikjarat lil anfisha bħala atea. Imbagħad daħlet tistudja l-filosofija mal-professur Edward Husserl, filosofu magħruf, missier il-fenomenoloġija, u għamlet ħafna, kienet tajba ħafna f'dak li talim li studjat u kienet tipprepara biex ukoll tibda tgħallem fl-università. Imma iltaqat ma' ħabbiba tagħha u ħin minnhom ġie f'idejha il-ktieb tal-ħajja ta' Santa Teresa ta' Ġesu. U fl-lejl sħiħ qratu, bidlilha ħajjitha. Qalet din il-verità. Dak il-ktieb għamel differenza kbira fiha u fil-ħajja tagħha. U minn hemm bdiet it-triq biex issir Kattolika, ikkonvertiet. Minn hemm ukoll bdiet tiġi l-ħajra tagħha biex issir soru tal-klawsura fih dan il-Karmelitani Skalzi. U ingħaqdet iktar tard imbagħad telqet ix-xogħol tagħha u ingħaqdet ma' sorijiet fil-Monasteru tal-Klawsura ta' Kolon mal-Karmelitani Skalzi. Hemmhekk wara xi ftit billi kien żmien it-tieni gwerra dinjija u l-Lut kienu mfittxija, lilha u lill-oħta ġarrewhom u ħaduhom il-Polonja fil-kamp tal-konċentrament ta' Auschwitz. Li meta waslu hemm dakinhar stess tawhom il-mewt bil-gass. Dak li kitbet, dak li ħallitinna din il-qaddisa jurina tfittxija tal-bniedem għal-verità u li għandha ma qatt tieqaf.
U għandna rroddu ħajr l-Alla ta' lotja sabiħa ta' persuni bħal dawn, bħal dil qaddisa illi jgħinuna missu iżbuħija, il-ħniena u l-imħabba kbira tagħna. Killum nitolbu l-Mulej ħalli jagħtina dejjem il-kuraġġ u l-għajnuna minkejja kollox biex nieqfu għal dak li hu l-verità u nfittxu u niddefendu il-verità. Kienet ukoll persuna illi uriet tassew kapaċità kbira tal-mara. Fi żmien meta l-mara ma kienx daqshekk ikkalkulata. Anki ma setax fil-fatt u għamlet minn kollox biex tasal, ma setax takkupa kariga biex tgħallem fl-università għax kienet mara. Dak ukoll speċi fakkarna fil-ħidma kbira li wieħed għandu jagħmel biex imexxi din il-ħidma. Ntolbu maħfra lill-Alla biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija u nagħmlu ħilitna wkoll ħalli narfu l-ħtijiet tagħna. Int salvazzjoni ta' min jittama fik, Mulej ħniena. Mulej ħniena. Int tama ta' min mut fidejk, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Intena tal-qaddisin kollha, Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajta dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewit u paċi fl-art il-medmin ta' tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natubġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier tista' kollox. Mulej ibn waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja l-qattal tagħna. Int li qed fuq l-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek glorja Ġesu Kristu, mar Spiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' missirijietna, int wassalt lill-martri tiegħek Santa Teresa Benedetta tas-Salib għall-arfin ta' ibnek imsallab u għal-xeb sħiħ tiegħu sal-mewt. Għat-talb tagħha wassal il-bnedmin kollha għall-arfin ta' Kristu bħala feddej, ħalli bih jaslu għad-dera tiegħu għal dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla. Miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ożea. Dan jgħid il-mulej, arawni, jien lill-arusa tiegħi noħodha fid-deżert, lil qalba nkellem. Hemmhekk qiegħed wieġeb bħal fi żmien Żożita, bħal fi żmien il-ħruġ tagħha minn ġol art tal-Eġittu. U għal dejjem narsek miegħi fis-sewwa, fil-ħaq, fit-tieba u l-ħniena. Brabta fidila jiena narsek miegħi u inti taraf lil-mulej. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm l-sponsorjali oħorġu ilqgħu lill-Kristu l-mulej. Flimkien oħorġu ilqgħu lill-Kristu l-mulej. Isma' binti, ħares u għati widen, insa l-ġensek u l-dar missierek. Jitaxxa is-sultan bi ġmielek u int għax sidek għatih qima. Flimkien oħorġu ilqgħu lill-Kristu l-mulej. Kollha ġmiel bint is-sultan bil-ġawar, minsuġ bid-deb il-biesa, għand is-sultan jaħduha biex bejbit warajha. It-tfajliet li jingħatawla bi sħaba. Flimkien oħorġu ilqgħu lill-Kristu l-mulej. Jittieħdu bajjat ta' ferħ u għena, jidħlu fil-palazz tas-sultan. Flok missirietek jilħqu wliedek.
Int għedtom kapijiet fuq l-art kollha flimkien oħorġu ilqgħu lil Kristu l-mulej. Din ixebba bil-għaqal li l-mulej saba tisar. Meta ġie l-mulej daħlet miegħu għall-festa tat-tieġ. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-saltna ta' smewiet issir tixbaħ lil-10 xebbiet li ħarġu bl-imsibaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 qlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsibaħ u ma ħadux iż-żejt magħhom waqt li l-qlin ħadu mhux biss l-imsibaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie u għalhekk il-koll ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instema' min jgħajjad ara l-arus u ħorġu ilqgħuh. Dawk ix-xebbiet il-koll qamu u ħejjew l-imsibaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu l-laqlin għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsibaħ tagħna ntfew. Qabżu l-qlin u qalu għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'kien dawk marru biex jixtru, jiġi l-arus u dawk li kienu lesti daħlu miegħu fis-sala u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu mulej, mulej, iftħinna. Iżda huwa ġibhom u qal tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Isru mela għaliex la tafu l-jum u lanqas is-sija. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. L-esperjenza ta' din il-qaddisa Santa Teresa Benedetta tas-Salib, Jiddiċtajn, turina tassew l-għaqal u l-imħabba kbira ta' Alla. Alla li jibqa' jiġri warajna, Alla li jistedinna kontinwament biex narfu il-verità. U din il-qaddisa turina tassew it-tfittxija tagħha. Għamlet diversi deċiżjonijiet u fl-aħħar sabet il-verità. U baqgħet tiddefendi din il-verità. Fiż-żożija tagħha kienet għamlet esperjenza ukoll ma' diversi soldati fl-ewwel gwerra dinjija. U batiet u għarfet tieħu ħsieb tgħinhom f'dak li għandhom bżonn. U għarfet it-tbatija kbira li kienu għaddejjin minnha tant nies minħabba l-gwerer. U naturalment da ġar fiha u mlija bil-ħerqa kbira biex taraf it-tweġiba ta' dak li għaddejjin minnu. Fakkarna f'dak li bħalissa għaddej minnu il-poplu ta' Gaza fil-ġenoċidju li għaddej. U tfakkarna wkoll u tħeġġiġna biex nitolbu ħafna għalihom, nitolbu wkoll għall-mexxejja biex jagħtihom id-dawl u anki għal biex jipprovdilhom nies u materjal, ikel, eccetera, li għandhom bżonn. Ma l-esperjenza tagħha hekk ta' tfittxija tal-verità tqanqal fina wkoll. U ġanna nistaqsu ma jien
nibqad ninfittex kuljum dak li hu tassew jimli li qalbi. Aħna kultant ngħaddu minn sitwazzjonijiet li jfixkluna, li jitlaħlulna d-dubju, li jisu jaqtawna qalbna. Naħseb esperjenza kbira li għaddit minna tara dik l-esperjenza qalba taqtaq li jaf jiġu għalija is-soldati Ġermaniżi biex jieħduha għax kienet ludija. Naħseb dik ukoll kienet anqala ħafna u tgħaddija minn diversi mumenti. Imma fl-istess ħin il-kitbiet li ħalliet urew il-paċi li hemm li kellha f'qalbha. Għalija is-salib kien l-unika triq li permezz tagħha jekk tieħdu tista' timxi wara Ġesu. Għaliex? Għax hija triq tal-imħabba. Kull imħabba fiha s-sagrifiċċju tagħha. Jekk tassew inħobb ħanuri ħanagħmel sagrifiċċju mill-aktar. U min ma jagħmilx? Il-missier għall-ibnu, l-om għall-ulieda, hekk l-istess Alla l-missier jimxi magħna. U hekk jistieden lilna fil-ħajja tagħna biex niftħu qalbna għalih. Dat fit-tix tal-verità, ta' dak li jagħtina tassew il-ferħ u l-paċi minkejja kollox. Meta aħna ngħaddu minn dan it-tiġrib, qatt ma naqtaw qalbna għaliex narfu li l-mulej hija temm u dak huwa xi ħaġa li tkabbarna, dik l-esperjenza hija xi ħaġa li tkabbarna u tiftaħna aktar għall-imħabba, il-ħniena u l-provvidenza kbira tagħna. U dak minnu nnifsu inkunu fejn inkunu, qegħdin fejn qegħdin f'liema sitwazzjoni jimlilna l-qalbna u jimlilha bil-paċi. Jalla din l-esperjenza ta' mħabba, ta' dedikazzjoni, ta' ferħ u ta' għotja sħiħa ta' Edith Stein din l-qaddisa timlilna l-qalbna wkoll biex narfu li l-mulej jibqa' jsejħilna, jibqa' jimxi magħna, jibqa' jiġri warajna biex aħna nħadnu l-verità li timlina bil-paċi u bil-ferħ vera tiegħu. Fil-festa ta' Santa Teresa Benedetta tas-Salib li temmet ħajjitha f'kamra tal-gass f'kamp tal-konċentrament tat-tieni gwerra dinjija, nitolbu l-Alla qawwa u saħħa fl-istqarrija ta' ismu aħna u intennu. Salva lil poplu tiegħek li inti fdejt b'demmek, Mulej. Ftakar Mulej fl-offerta li għamlitlek Santa Teresa Benedetta għall-arfin ta' ibnek mill-poplu ludi u għamel li dan il-poplu ifittex jilqa l-Messija li tant kien ilu jistennieh, nitolbu. Salva lil poplu li inti fdejt b'demmek, Mulej. Biet mill-mexxejja tal-ġnus, il-ħruxija li deret fl-ar tagħha fil-qerda ta' ħafna bnedmin fil-kampijiet ta' konċentrament tal-aħħar gwerra dinjija, nitolbu. Salva lil poplu li inti fdejt b'demmek, Mulej. Għati l-dawk kollha li qegħdin ibatu biex bħal Santa Teresa Benedetta jarfu jaqdu d-batija tagħhom mill-passjoni ta' ibnek għall-fidwa tad-dinja, nitolbu. Salva lil poplu li inti fdejt b'demmek, Mulej. Iftħinna moħħna u qalbna t-talim tal-Vanġelu biex fil-mixja tagħna lejk jiswinna ta' ġid kif sewa għal Santa Teresa Benedetta, nitolbu. Salva lil poplu li inti fdejt b'demmek, Mulej. U Alla ta' kull żmien isma' t-talba ħerqana ta' Santa Teresa Benedetta fil-martirju tagħha biex il-bnedmin kollha jgħixu fil-paċi u l-imħabba u l-poplu ludi jaraf lil Kristu bħala feddej u li miegħek jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa bit-tiba u wettaq missier l-offerta li qed nagħmlulek fil-festa tal-martri tiegħek Santa Teresa Benedetta tas-Salib, int li biddilt il-ħafna sagrifiċċji tal-Patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett li offrilek b'demmu. Ibnek li jgħixu jsaltan, għal dejjem, ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll nerfa' qlubna l-fuq, nerfawhom lejn il-mulej. nisu ħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb daġiji tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex Santa Teresa Benedetta tas-Salib li ħadet il-martir l-isqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma ta' tixida tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek l-qawwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u saħal minnu nies mill-ħila biex ikun jista' jgħixed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla ntennu l-kobor tiegħek u ngħidu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, birek min ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej jistolok it-tifkir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, int tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemsa nżula ssirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħalħobs radlek il-ħajr birek. Qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara dik l-aħal kalċi, radlek il-ħajr tal-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li bqal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej, aħna u nagħmlu dam tifkira tal-passjoni li biebnek f'dina u tal-qawmin u tal-glorjus tiegħu fis-sema, aħna rid nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu brat il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bit-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm tiegħek, nimtlew l-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk jagħmel minna offerta tibqa' dejjem quddiemek biex nkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri, ma' San George Preka, ma' Santa Teresa Benedetta tas-Salib, ma' qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba Knisja tiegħek tul mixja tagħha fid-dinja. Għaddej tiegħek il-Papa l-jum l-Arċisqof tal-Archdiocese ġewletejn u mal-Ministri tiegħek kollha. Ila bit-tiba talbu ċewqat ta' din il-familja li tritta tinġabar madwarek. Għadha l-missi ħanilu li dek kollha kull fejn jinsabu għadhom miegħek il-koll. Għandha l-ħutna mejtin u għal daw kollha ħallew din ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-salta tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu. Xi koll flimkien taxu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid.
bi Kristu, ma Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier tista' kollox li kien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien it-talba li għallimna l-mulej għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid kif fis-semek dak l-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naħfu minnu ħati għalina. U daħanix fit-tiġrid teħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew it-tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħaresejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi l xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja tina l-paċi. Dan u l-ħaruf talla daru dak li jneħħi d-nubit tad-dinja ħen jindawk imma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla ta' li ma bħala għati l-inna li etnatu ġih il-Santa Teresa Benedetta li l-frott imqaddes ta' siġra ta' salib jgħawilna qlubna biex til-ħajja nintrabtu fedeltà sħiħa ma' Kristu u hekk ikun jisħoqilna niklu mis-siġra tal-ħajja fil-ġenna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li sta kollox, il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internazzjonalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fisem tal-Missirju, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smattab tagħna ħnesejn u għafmana, glorja l-Missil Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik smattab tagħni Ġesu li twila tal-inu tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna ħlisna minn-nar tal-infern, u l-ġenna l-ewwel kollha u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Fl-ewwel misterju tal-ferm tal-Anġu Gabriel ħabbar sitna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikulli trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-murejmijak, berkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-murejmijak, berkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-murejmijak, berkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-murejmijak, berkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-murejmijak, berkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-murejmijak, berkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-murejmijak, berkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-murejmijak, berkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-murejmijak, berkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-murejmijak, berkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missil Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismattab tan il-Ġesu li twiletari nutikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn-nar tal-infern, ħulġen l-erbuħ kollha u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Fit-tieni misterju tal-ferħ ta' sitna Marija Marit iż-Żur, qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek, ikolli trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-murejmijak, berkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-murejmijak, berkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-murejmijak, berkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-tan Ġesu li twiletan inni tukum bnidem bħanna. U Ġesu tija jaffrinna d-nubitna. Eħlisna minnar tal-infern. Kull ġenna l-erwih kolla u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħna tijak. Tilet misterju tal-feħ ta' Sinjur ta' Ġesu Kristu twilet fl-ar ta' Betlem. Missirna li jinti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikulli tritint kif fissemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġesun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-tan Ġesu li twiletan inni tukum bnidem bħanna. U Ġesu tijaj għafrinna d-nubietna, l-isna minnar tal-infern u l-ġenna l-erwih kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħinna tijak. Fir-raba misterju tal-feħ ta' Sidna Marija u San Giuseppe prezentaw l-Ġesu fit-tempju. Missina li jinti bismewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikulli tritint kif fissemek da fl-art.
Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmiek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmiek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmiek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmiek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmiek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmiek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmiek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmiek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmiek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmiek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jiswattaltan ġesu li twelitar jintukum bridem bħanna. U ġesu tijaj għafrinna d-nubietna, erisna minna tal-infern. U l-ġener l-rwik kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħna tijak. Fil-ħamsu l-ħar misterju tal-fer, da Sidna Marija u San Giuseppe tilfu l-ġesu. U wara 3 ijiem sabuħ fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti bismewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, kulli tritint kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mni għal-mnejmiek, berkinti fost nisa bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmiek, berkinti fost nisa bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmiek, berkinti fost nisa bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmiek, berkinti fost nisa bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmiek, berkinti fost nisa bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmiek, berkinti fost nisa bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmiek, berkinti fost nisa bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmiek, berkinti fost nisa bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmiek, berkinti fost nisa bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmiek, berkinti fost nisa bek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin,
ħin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana. Slima lik lek nejdu xaħna tulufnati li teva. Ilek t-niedu aħna libku nofqu f'dan u t-tadmu, ejja mela fukatatana dawar lejna dawk lajnejn tijaku tal-ħnina. Urina wadat tulufnament il-ġesu frottimbirek tal-ġuftijek, uħanina u pija u ħelwa u Verġi Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li indi bismawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek kulli tritint kif fissemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-munejmijek imberkinti fost nisa bek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qat tal-tana. Kristu il-qatt tal-qalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Benalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu għaddisalla. Ħenna lina. Trita mqazzalla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Paraċ tal-migranti. Itlob għalina. Paraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Għaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Għaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Għaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni kunu meħlusin mid-dwejjat issa. U ngawdu l-ena dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra.
li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe, slima lik ħarris tal-Feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek l-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martni, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. Santa Teresa Benedetta tas-Salib, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu u Alla f'dan is-sagrament tal-għaġeb Alla jtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għajtina nitolbuk il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk inħossu fina bla jeda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom talla Marija Santisma, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Birek itlu glorjus tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, birek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, birek għal Aflanġju l-qaddisin kollha tiegħu.